issa insejjaħ lil-ġej Senat Soppardi wara lil-Filip Mifsud. Signora President, aziz kaps, ħabi konsillera, ta' sikwit fil-familji li nżur, ikun hemm min jgħidlek kemm dwejja meta tisma l-aħbarijiet ta' x'qed jiġri madwarna. Kważi ta' kull ġimgħa jekk mhux kuljum aħbarijiet ta' banek u kumpaniji kbar li fallew, fabriki kbar li jgħalqu jew diġà jew ħajalqu, pajjiżi li tilfu l-krettu jinsabu arkob tehom, bis-sasla, jitkarbu l-għajnuna umiljati. L-eluf Matija Assensja, sal-bira stess l-Irlanda, jħabru li ħajitkeċċja 24,000 ruħ minn mal-gvern, kemm ta' xi ġodda u kemm pensjonijiet naqsu f'diversi pajjiżi. Taqlib kbir li bħalu qatt marajna fl-aħħar mit-sena, kriżi li madwarna qed tweġġa' li minnu l-aktar ufqir, dajjef u vulnerabbli. Malta tagħna però hija mexxija minn gvern li jimpurtaħ, li jisma' u li jħen. Gvern li iva li bilaqal ħad deċiżjonijiet diffiċli li ħadd tieħor sfrutta f'pajjiżna iżda li llum taw il-frott. Pajjiżi oħrajn imbenġlin mill-kriżi, pajjiżna brasu mollija għal fuq. Aħna m'għandniex kontroll fuq dak li qed jiġri madwarna, però blażlet li qed nagħmlu flimkien qed inkatru x-xogħol, innaqsu l-qat, ninvestu fl-edukazzjoni u s-saħħa, insostnu lin-negozji żgħar tagħna u nsetqu s-solidarjetà. Il-kuntrast ma' dak li qed jiġri sija bogħod minna bl-ajruplan tassew ma jistax ikun ikbar. Fl-aħħar sentejn għamilna numru ta' miżuri u inċentivi biex inwieżlu lin-negozji iż-żgħar. Inselmilhom għax blaraq ta' ġbinhom minn kmini fil-għodu sa tard bil-lejl ta' kuljum bir-riski li jieħdu bil-għaqal u l-bżulija tagħhom ħolqu aktar ġid u impjiegi. L-iskema tal-microinvest biss fejn il-gvern jifranka t-taxxa jekk is-sit in-negozju jinvesti fil-ħanut tiegħu inħolqu madwar 320 impjieg ġdid u ġew investiti madwar 15-il miljun. Għat-tieni darba f'din leġislatura u r-raba' darba f'sitt snin qed innaqsu l-income tax. Fil-budget qed innaqsu l-income tax biex ngħinu lill-ġenituri li għadhom qed irabbu tfal. Fost dawn hemm eluf ta' sidien ta' negozji ħunet żgħar. Ebda pajjiż madwarna ma jista' jiftaħar li naqqas it-taxxa f'dawn iż-żminijiet, anzi jissikkaw, anzi għaċtu qegħdin. Kuntenti bli ksibna? Iva. Sodisfatti? Iva, iżda ma nifquxaw. Anzi riżultati pożittivi li qed tiksbu jimlewna bil-ħeġġa u determinazzjoni biex inkomplu naħdmu u nwettqu politika li tkompli tgħin. Irridu nagħmlu aktar għan-negozji ħunet iż-żgħar tagħna. Għalhekk ħan infrankaw aktar taxxa li negozji żgħar. Is-sena li ġejja x'il-microinvest ħanġeddu għalla kienet suċċess. Kien għalhekk li minn diskussjonijiet u laqgħat li kellna fl-aħħar xhur u għaw insellem il-GRTU ħareġ ċar li għaw imprendituri speċjalment dawk żgħar, żgħażagħ u li għadhom jibdew li għandhom idejat tajbin iżda ma jkollhomx biex jagħmel tajjeb għas-self. Għalhekk ħabbarna skema ta' 20 miljun fejn il-gvern jidħol jagħmel tajjeb għas-self li l-imprenditurs żgħar jeħtieġ. Il-gvern dan il-gvern għax il-gvern tas-self-employed se jagħti garanzija u lill-banek. Il-gvern dan il-gvern għax il-gvern li jimpurtaħ minn negozji żgħar se jiggarantixxi self sa mit-telf u se jiggarantixxi sa 90% tas-self, self li jkun jista' jitħallas sa 10 snin wara. Bib tiegħi, din hija turija oħra ta' gvern li lest jidħol huwa r-riskju sabiex jassigura li minnu kapaċi joħloq proġett tajjeb u li jista' jaħdem ikun jista' jagħmel suċċess. Turija ta' gvern li tassew għandu fiduċja fin-negozji żgħar u self-employed tagħna u diġà għedna li jekk hemm bżonn inkabru dawn l-20 miljun inkabruhom ukoll għax mhux ser noqogħdu lura milli ngħinu li negozji żgħar. Ħajkomplu jikbru, ħajkomplu joktru negozji żgħar kif għamlu fl-aħħar tliet snin għax meta jikbru huma jikber il-ġil fil-pajjiż u jinħolu aktar xogħol. Nemmen li dan il-budget wara l-wiċċ veru ta' dan il-gvern. Wiċċ li huwa għaqli u ħanin, serju u jimpurtaħ minn kulħadd. Ir-ruħ soċjali toħroġ l-aktar meta l-aktar għandek raġuni ma turijiex u stajt toqgħod lura. Stajna għedna pajjiżi oħrajn qed jissikkaw, qed inaqsu l-għajnuniet mela ħa nagħmlu bħalhom. Iżda le, il-kredu l-valuri tagħna jgħidulna wieżlu lill-batut, indukraw lil minja fl-aħlenqas, inċentivaw biex in-nies jaħdmu aktar, ħajru aktar xogħol,
ipremjaw lil-biżel, hennu għal-fqir, podġu lil-bniedem fil-ċentru tal-politika. Bibtijaj, ekka milna fil-budget tat-tnejn li għadda. Grazie.